l-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Fi frar li għadda pajjiżna reġistra l-inqas rata ta' inflazzjoni tiegħu mill-bidu tal-isfidi internazzjonali bla preċedent bil-pandemija globali u l-gwerra fl-Ukrajna. Skont ċifri mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO ħareġ li x-xahar li għadda ir-rata annwali tal-inflazzjoni skont l-indiċi armonizzat tal-prezzijiet tal-konsumatur kienet ta' 3%. Dan ifisser tnaqqis ta' 0.7% meta mqabbel ma' xahar qabel f'Jannar. Dan in-nuqqas ta' kważi punt perċentwali wasal permezz tal-inizjattiva Stabilta li bdiet mill-bidu ta' frar. Din l-inizjattiva tinkludi fiha aktar minn 400 prodott bi prezz stabbli fi 15-il kategorija tal-ikel essenzjali wara ftehim bejn il-Gvern u l-importaturi u tal-ħwienet. Minn dawn iċ-ċifri ħareġ ukoll li f'temp ta' sena l-inflazzjoni niżlet b'4%. Dan kif fi frar tas-sena l-oħra r-rata ta' inflazzjoni ta' pajjiżna kienet ta' 7%. Fl-ewwel rapport pożittiv għall-ekonomija Maltija din is-sena, l-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu Fitch Ratings innotat li l-istess inizjattiva wasset għal tnaqqis fir-rata ta' inflazzjoni tal-oġġetti tal-ikel ix-xahar li għadda, tant li bastru li l-għoli tal-ħajja se tinżel taħt 3% din is-sena u jersaq lejn 2% fis-snin ta' wara. Sa dan it-tant brabta ma' din l-aħbar irreaġixxa l-Prim Ministru Robert Abela. Fuq il-medja soċjali u sostna l-inizjattiva Stabilità naqset l-inflazzjoni f'pajjiżna b'mod qawwi u kif il-politika tal-Gvern fl-ekonomija qed tkompli tagħmel id-differenza fil-ħajja tan-nies. Dwar din l-aħbar One News tkellem ukoll mal-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri fejn ħabbar li fil-jiem li ġejjin se jkomplu jiġu implementati aktar inizjattivi favur il-konsumatur Malti u Awċi. Jiena nemmen li dak irid ikompli jissaħħaħ fil-jiem li ġejjin u fil-fatt hemm inizjattivi oħra li fil-jiem li ġejjin ħajkunu qegħdin jitħabbru sabiex naraw li l-livell ta' kompetizzjoni f'dal pajjiż ikompli jissaħħaħ. U għalhekk kienet importanti li minkejja xtejt l-oppożizzjoni bħal kull ħaġa oħra tmaqdara di ħallit ir-riżultati. Ir-riżultati mhux qed ngħiduhom aħna, qed jgħiduhom l-istituzzjonijiet internazzjonali. 4 ilu kellna l-Fitch, illum kellna l-Kummissjoni Ewropea u l-NSO.